Qisu xi darba oħra f'ħajjitna kollha provajna illi nagħmlu xi ħaġa jew fuq il-weight jew fuq id-dera. U ħafna nies naturalment l-ewwel jippruvaw anke waħedhom. Jgħidu pereżempju ħa nixtri treadmill jew ħa nixtri rota id-dar. U il-koll qisna nirrealizzaw illi daw l-affarijiet jispiċċaw jew hanger tal-ħwejjeġ, noqogħdu ndedlu ħwejjeġ magħhom, jew nimlewhom kollha trapp. Jew pereżempju naraw il-meħantuha nitfgħuha fuq xi riklam fuq xi grupp ħalli neħilsu mill-affarijiet. U mbagħad ikun hemm min step 2 imur ġim. Jgħid alright mela forsi għax ikun hemm ħafna apparat ma niddejjaqx nagħmel l-istess rota imma nvarja naqra. Immorru darba darbtejn tlieta, forsi l-aktar ġimgħa. U mbagħad dik il-membership ngħidu laqqas għamilt membership ta' 3 xhur, ta' 6 xhur jew ta' sena għax laqqas biss għad nimmur. U ħafna jgħidu li malfej jiena daqshekk kattiva miegħi innifsi, għalfej għandi l-apparat u ma nużax. Il-problema hija waħda. Illi kif qed tinduna daw l-affarijiet tkun qiegħda tagħmilhom aktarx waħdek. Mela qed tuża r-rota waħdek. Mort il-ġim waħdek jew forsi ġi xi ħadd tajjeb, però fl-istess ħin m'intix daqshekk komda jew komda miegħu b'tali mod li tibqgħu tmorru għat-tul ta' żmien u li forsi jkollkom goals illi huma simili. Allura jew tieqaf inti l-oħra għajderol minnkom ma tibqgħux tmorru. Għalfejn sistemi ta' gruppi, sistemi ta' klabb, sistemi ta' familja jaħdmu ħafna iktar. Aħna bħala bnedmin bqajna neżistu daw is-snin kollha. Mhux għax konna aktar b'saħħitna mid-dinosawri, jew iktar b'saħħitna minn kreaturi oħrajn illi sparixxew. Imma studji jgħidulek illi għax konna nies illi konna kapaċi ninaqdu. Konna kapaċi niffurmaw gruppi klikek ħalli flimkien niġġieldu l-edewwa tagħna. Issa dak iż-żmien forsi kienu dinosawri, forsi dak iż-żmien kienu xi annimali oħrajn, illum il-ġurnata aħna il-kings tad-dinja. Iwa vera tajdu li qed nagħmlu kultant iktar ħsara milli ġid, imma żomma. Il-kunċett tal-lum mhux biex naraw jekk aħna aħniex annimali twajba jew le, imma l-kunċett li qed nipprova nispjegalkom illum huwa li fejn hemm l-għaqda hemm is-saħħa. Mela ir-raġuni li ħafna nies li jattendu ġo clubs, illi jattendu forsi ma' klikka ta' ħbieb jagħmlu xi sport flimkien, li jibqgħu jagħmluha għax hemm dik is-sens ta' ħarġa. Hemm dik is-sens ta' qed kelma. Qabel wara training session tiegħi kien hemm il-mużika, forsi wara morna ngħidu x'tazza kafè minn xi restorant viċin, eċetera. Allura llum ħanistiednek biex jekk inti għandek problema illi qed ħossok illi m'intix qed iżżomm ma' rutina ta' exercise, waħda mill-akbar soluzzjonijiet tkun illi inti tagħmel dan f'ambjent ta' grupp. U kemm ikun aħjar jekk dak l-ambjent ta' grupp ikollu challenge. Fil-fatt aħna dak li qed nagħmlu A New Better Life bħalissa huwa dak insejjaħnilu is-6-week challenge fejn hemm diversi goals illi nixtiequkom li intom tilħu. U minnkom jilħaqhom ħajkun qed jingħata l-flus lura. Tajjeb, ovvjament illum ħanispjegalkom ġasta malajr għax jekk anke titlu fil-link tistgħu taraw ħafna iktar dettalji, taraw nies li jagħmluha qabilkom x'riżultati ġabu, tajjeb, x'akkwistaw ukoll. Però ħanidilkom ukoll illi dawn il-goals irridu naraw l-ewwel qed jekk intomx kapaċi taslu għalihom. Jiġifieri jekk intomx persuni illi għandkom ċertu weight jew ċertu inches titilfu, aħna stess ħanajdulek isma' sinjura, dal-programm ma joċċalik, però naħsbu li dal-programm ieħor illi għandna jew dak il-programm qabli jgħod iktar għalik. Jew inkella jekk hemm bżonn aħna nkunu vera happy li nirreferuk pereżempju għand professjonisti oħrajn, għand postijiet oħrajn illi jkunu jistgħu jgħinu lilek fil-każ speċifiku tiegħek b'mod differenti. Għaldaqstant, illum dik ħantik taħseb naqra, jiena x'nista' nagħmel biex flok ma nibqa' nitrenja waħdi nibda nitrenja ġo grupp. Taħseb illi iktar ħankun kapaċi nasal jekk ikolli challenge. Taħseb ukoll li iktar ħankun moħħni hemm u noħodha bis-serjetà. Aħseb u fejn nistgħu ngħinuk kmandana. Insellem il daw kollha li xejruli minix qed nara l-ismijiet minn hawnhekk. Il-Ġozett, Ġozett u kull min qed jarana li kolkom bżonn kelmuna u fejn nistgħu ngħinukom. Niltaqgħu.